Wara li fil-jiem li għaddew ġew Malta l-akbar żewġ kumpaniji ta' exchanges fil-qasam tal-muniti diġitali, issa anke kumpanija Ġermaniża fil-qasam tal-blockchain ħabbret uffiċjalment li se tibda topera minn Malta. Fil-fatt, Neufund, kumpanija li taħdem fil-qasam tas-servizzi finanzjarji permezz tat-teknoloġija tal-blockchain bbażata f'Berlin, il-Ġermanja, se tkun qed tiftaħ f'pajjiżna. Neufund taħdem fil-qasam tal-equity fejn toffri pjattaforma lil dawk l-investituri li jersqu l-qudiem bidejha. Dan kollu jitħaddem permezz tat-teknoloġija tal-blockchain u l-cryptocurrencies. L-investiment ġie konkretizzat wara bosta laqat li s-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri kellu mad-diriġenti tal-kumpanija. Stqarrija tal-kumpanija li kkonfermat l-investiment f'Malta kwotat li l-kap eżekuttiv tal-kumpanija Neufund Zoe Adamovic tgħid li meta l-kumpanija rat il-viżjoni li għandu l-Gvern Malti u l-pajjiż, il-kumpanija rridet li tissieħeb fl-ekosistema tal-blockchain f'pajjiżna. Hija qalet li jinsabu impressjonati bil-ħidma li qed jagħmel il-Gvern Malti u bir-rieda tiegħu li jiftaħ il-bibien għal teknoloġiji ġodda. Adamovic qalet li Malta għandha sservi ta' eżempju għal pajjiżi u regolaturi oħrajn madwar id-dinja li mill-kliem jgħaddu għal fatti. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji, Ekonomija Diġitali u Innovazzjoni Silvio Xkembri sqar li Neufund se tkun qed tgħin mhux biss biex tinħoloq ekosistema ideali għall-investituri, iżda se tkun qed tiddiversifika aktar is-suq tagħna. Silvio Xkembri sostna li huwa kburi bil-passaq li laħa l-Gvern fil-qasam tat-teknoloġiji emerġenti li qed jagħmlu ta' bilħaq minn pajjiżna il-gżira tal-blockchain.